Merħba tfal, nilqakom għall-rokna tal-programm tagħna Għid l-Istorja mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Illum tfal se ngħidilkom storja li ġejja mill-Indja. Din l-istorja jisimha Tigra Attus. Mela ħin l-istorja tfal, inħarsu u nisimgħu. Proset. Mela darba waħda kien hemm villaġġ. Ġo dan il-villaġġ kienu joqogħdu ħafna nies qalbina. Kienu jħobbu lil xulxin tassew. Kienu jgħinu lil xulxin u jaqbżu għal xulxin. Ftit il-bogħod minn ġo dan il-villaġġ kien hemm il-foresta. Naturalment, kulħadd kien dejjem għassa għal xi tigra jew xi iljun li jista' jidħol ġewwa l-villaġġ. Ġo l-foresta kien hemm mar. Mhux wieħed, kien hemm ħafna għerien, iżda ġo dan l-ar kienet toqgħod tigra. Għad li kienet tigra adulta, kienet pjuttost ċkejkna. Magħha kien joqgħod in-neputi, Iva, malli twieled u uħutu għal xi raġuni ommu u missieru ħaduh għand din it-tigra ċkejkna. Kien isejħilha it-Tzija. Kienet tħobbu tgħid x'kemm. Iżda tant kienet tħobbu li kiber fil-għas. Joħroġ għall-kaċċa biex isib x'jiekol. U ma tarawx. Kienet tmuri għall-kaċċa, iżda hi tant kienet żgħira li ma kienx tifla iġġib ikbar minn fenek, minn xi fenek salvaġġ. Għal dak kienet tiflaħ. Fenek, imma it-tigra beda jikber, xejn ma ħareġ jiġbaħ lil Tsitu, jekk verament kienet Tsitu. Kiber tassew li meta kien jimtett mal-art, kien jimla l-art ta' dak l-ar kollu. Laqqas kien iħalli spazju għal dik it-tigra ċkejkna. Darba waħda, waqt li marret għall-kaċċa, beda jgħajjad. Tsi! Bil-ġuħ jien! Ħareġ id-dwiefer kien irrabjat, kien ardit għall-aħħar. It-tigra żgħira telqet fenek mal-art. Tneħħi minn ġo ħalqa minn bejn dawk is-snien dak is-suf tal-fenek. Haw sabiħ, ġibtlek fenek, batlek fenek, kul. Mela jien taħseb li se niġba b'dak il-fenek? Kien adult, kien kbir, u minflok qaltlu ma tiġbax, mela mur għall-kaċċa int. U waqbad xi ħaġa ikbar int. Le, saret tibża minnu. Tibżax. Kul dan l-ewwel. Jekk ma tiġbax, nerġa' mmur naqbad ieħor. Tista' terġa' tmur mela. U sa dan it-tant b'dawk dwiefer kbar, b'dawk is-snien twal tal-biża. Beda jqatta u jiekol. Kielu f'ħakkatajn il-fenek. Ġieb ieħor. U t-tigra ġriet biex taqbad xi fenek ieħor. Fil-għaxija, tigra qalla, Tsi, għada ħanġib lil sħabi, ħanġib il-ħbieb hawn ġo dan l-ar. Hu ħsieb li jkun hawn laħam biżżejjed x'nieklu. Iva, għada noħroġ għall-kaċċa kmieni. U hekk għamlet, l-għada ħarġet kmieni u marret taqbad il-fnik u ġiet lura. Mola muntanja fnik. Haw, dawn għalik u għal sħabek ħalli jkollkom x'tieklu. Imma kien ardit, kien tost,
kien jivvinta moħħu biex jara dbati. Maħniex ħaniklu hekk, irridu nsajruh il-laħam dit-darba. Iġri fil-villaġġ, ġibilna n-nar ħankunu nistgħu nsajruh, iva rriduh misjur. M'hemmx tagħmel, kienet imwerwra tidħol fil-villaġġ. Qatt ma marret lem isfel, imma kellha tmur, ma kellix għażla oħra għax beżat lin-neputi kien se jikolha. Bil-mod il-mod resqet lejn il-villaġġ u kien hemm daqsxejn ta' dwejra. Tawlet s'da qadet attenta ħafna. Kien hemm in-nar, kien hemm il-laħam qed isir, dik ir-riħa tfuħ qasmitilha qalba, kellha ġuħ liema bħalu. U qadet bil-qiegħda, tħares biss. Kien hemm familja, il-missier, l-omm u 4 tfal. It-tifla ħarset lejn il-bieb u qalet: ara xemm. U l-missier qalla: iva ġarajta. Naf, tigra, għattus. Ma nafx sew. Araw di, qabad biċċa mill-laħam u xeħitila. U t-tigra marret tiġri għal fuqa. Killita u reġgħet qadet kwieta. Tħarsux liha, qal il-missier. Issa nieħu ħsieb jien u tefala biċċa laħam oħra u oħra u oħra u din it-tigra ċkejkna ftit bdiet tersaq lejn dawn in-nies. Hekk kif kielet u kielu huma bdiet tilaq u tinħasel u tieħu pjaċir. It-tifla staqsit lill-omma: nistan mis-sama. Ma nafx qaltilha omma, ma naqqejja nippruvaw. Niżlu bil-mod ma' ġenba u t-tigra tant kienet paxxuta b'żaqqa mimlija u kuntenta li ma tat każ xejn. Ma beżat xejn minna dawn in-nies għax kienu temawha. Ħallithom imissuha. U bdiet tagħmel ħsejjes li qiegħda tieħu pjaċir. Nista' nsaħħnilha ftit ħalib ma. Iva saħħnilha. U t-tigra xorbot il-ħalib. Raqdet fil-font u dik il-familja telgħu fuq biex jorqdu huma wkoll. Iżda f'daqqa waħda qamet, ħarset lejn nar u ftakret li hi kienet niżlet fil-villaġġ biex tieħu n-nar lin-neputi u lill-ħbieb tiegħu. X'waħda din x'kien se jagħmilha u x'kienu se jagħmlula l-ħbieb tan-neputi tagħha. Malajr ħadet biċċa minn dik l-injam li kienet qiegħda taqbad. Żammitha f'ħalqa u ġriet għall-foresta. Iżda f'nofs it-triq intaqat man-neputi. Mela ftakart li trid tiġi lura d-dar? Waqqajtni għaċċajt ma' sħabi, ħallejtni nistennik għan-nar u kellna niklu l-ikel kif kien, tajġ kemm daħqu bija. Kien irrabjat u kien lest biex jaħtafa b'dawk id-dwiefer twal. Hi beżet telqet l-injama minn ħalqa u l-injama ġiet fuq wiċċu u nħaraq. Għajjat, wajjat, Iżda hi ħarbet lura u marret tiġri lejn dik il-familja li ħabbitha u tamata u qadet hemmhekk. It-tigra għazzarda jidħol fil-villaġġ kien beda jibexbex. Kellu kuluri ta' ġmiel li ma bħalu, dak l-oranġo, kulur dak l-istess dbeġbix u dawk l-istrixxi suwed fondi fuq dak l-oranġo sabiħ.
rawh in-nies mill-villaġġ. Tigra! Tigra! U n-nies tal-villaġġ kollha ħarġu bil-bsaten f'idejhom b'xi arma u kollha ġrew għaliha. It-tigra twerwer u ġera lura lejn il-foresta. Ħadd iktar mara lit-tigra. Imma tsitu dik it-tigra żgħira. X'kienet? Tigra? Qattus. Kienet mansa daqs qattus. Ftit ikbar kienet minn qattus. Għexet mal-familja bħala l-qattusa. U hekk kienu jgħidula il-qattusa. Minn dak iż-żmien jgħidu illi t-tigra u l-qattusa qatt ma nġiebu. Hemm baqgħet fil-villaġġ għax mat-tigri ma kinitx tmur tajjeb. Mela dik kienet l-istorja li kelli għalikom illum tfal. Nispera ħafna illi kienet storja gustuża u li jogħġbitkom. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jien insellmilkom.